kont maħsud. Din kienet ir-reazzjoni ta' Angelo Farrugia li serva 3 leġislaturi bħala Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti meta sar jaf li mhux se jkun qed ikompli jokkupa din il-kariga. Ngħidlek il-verità, kont maħsud. F'intervista ma' Times of Malta Farrugia spjega li kellu diversi proġetti li kienet jaħdem fuqhom għas-sentejn li ġejjin. Jiena kont diġà qed nagħmel proġetti għas-sentejn li ġejjin. Tantu hekk illi pereżempju fil-Commonwealth jiena wieħed mill-ewwel mill-ftit speakers, Malta tkun l-ewwel speaker illi nippubblika kollox. Mhux inti tfittex, ikollok kollox ippubblikat. Ħarix 17 il-volum ta' rulings li ktibt ma' 300 ruling din l-13 sena ta' tenjer. Però ħafna minnhom jiġu wkoll indirizzati u ikkonsmati minn speakers oħra tal-Commonwealth u anke barra l-Commonwealth. Għaliex aħna involuti fil-IPU, involuti fil-Francophone, ġifieri dak il-pajjiżi li kienu parti mill-kolonja Franċiża, eċċetera. U ġejt elett propju ftit tax-xhur ilu għal sentejn li ġejjin mit-26 sa 28 fl-eżekuttiv li huwa eżekuttiv żgħir b'saħħtu tal-speakers tal-Commonwealth. Ovvjament kelli ngħidulhom jiena ma nistax inkompli. Huwa semma wkoll li riċentament reġa' ġie elett għal mandat ta' sentejn fl-eżekuttiv tal-Konferenza tal-Speakers u l-Uffiċjali Presidenti tal-Commonwealth. Barra minn hekk irrefera r-rwol tiegħu bħala President tal-Kumitat tal-Promozzjoni tar-Rispett lejn id-dritt umanitarju internazzjonali fih dan l-Unjoni Interparlamentari. Kif ukoll għal parteċipazzjoni tiegħu f'tim magħmul minn 4 speakers li jservi ta' medjatur bejn il-parlamenti tal-Ukrajna u r-Russja. Kelli laqa mal-Prim Ministru u diskutajna u għalli speċi nixtieq li x-xogħol tiegħek li għamiltu b'mod tajjeb, nirringrazzjak għalli ma nifu hemmhekk. Angelo Farrugia stqar li fl-età tiegħu kien għadu jħoss li kellu x'joffri u għalhekk kien diżappuntat li ma setax ikompli jservi bħala speaker. Kont diżappuntat għaliex stennejt li inkompli. Intant huwa tkellem ukoll dwar l-importanza li l-mistoqsijiet parlamentari kollha li jsiru fil-Parlament jingħataw tweġiba.